Dak li ġara fin-Norveġja sentejn ilu huwa meqjus bħala wieħed mill-ar traċedji fil-pajjiż minn żmien it-tieni gwerra dinjija. Anders Breivik, it-terrorist wara l-attakki atroċi, l-ewwel poġġa bomba magħmula minn żejt u fertilizzanti f'karozza f'Oslo u wara żar kamp taż-żagħżagħ fil-gżira ta' Utoja u libes ta' pulizija fetaħ in-nar fuq kull min ġie qudiemu. Sentejn wara dawn l-avvenimenti traġiċi huwa tajjeb li wieħed iġeddet l-attakk kontra l-estremiżmu fil-politika. Sar dan il-President tal-Forum żagħżagħ Laburisti Kienu bħalna wkoll attivi fil-politika żagħżagħ li jiffurmaw parti mill-Partit Laburista Norveġiż u il-messaġġ irdu nibagħtu f'dan il-jum f'dan l-anniversarju huwa dak kontra l-estremiżmu politiku, estremiżmu politiku li wassal għal din it-traċedja kbira illi llum qegħdin niċċelebraw it-tieni anniversarju tagħha. Minkejja l-gravità tal-attakki u l-impatt qawwi li ħallew kemm fuq il-lat fiżiku kif ukoll dak mentali ta' min irnexxielu jisalva, dawn ma qatawx qalbhom. Mill-inqas 30 persuna li salvaw minn dan il-massakru huma kandidati għall-elezzjonijiet fin-Norveġja li se jsiru fid-9 ta' Settembru illi ġej. U llum il-ġurnata sentejn wara din it-traċedja minflok dawn iż-żagħżagħ żammew pass lura mill-politika l ħafna minnhom ser ikunu qegħdin jikkontestaw l-elezzjonijiet ġenerali fin-Norveġja li mistennija jsiru minn hawn u ftit jiem oħra. Jiġifieri minflok qata' qalb dawn iż-żagħżagħ dan l-attakk terroristiku kompla jsaħħaħ il-femiet ta' dawn iż-żagħżagħ sabiex ikomplu jkunu attivi b'mod dirett fil-politika. Dawn iż-żagħżagħ qed jaħdmu flimkien f'kontra-attakk. Breivik stess quddiem qorti Norveġiża sar li huwa kontra valuri li tant iħaddan Partit Soċjalista, valuri ta' inklusività u għajnuna soċjali li waslu għal titjib fil-ħajja ta' kull individwu. Intant ftit tal-jiem ilu ġie arrestat raġel bl-isem ta' Christian Vikarn li huwa suspettat li kellu x'jaqsam ukoll mal-massakru fin-Norveġja. Vikarn kellu ċertu ħbiberija ma' Breivik tant li kien irċieva kopja tal-manifest tiegħu. Ir-raġel ġie arrestat fi Franza wara li martu xtrat 4 snieter. Dan wassal għal biża' li r-raġel jista' jkollu l-intenzjoni li jkun vjolenti. Is-sena li għaddiet Anders Breivik ingħata sentenza massima ta' 21 sena ħabs.